L-Awtorità tax-Xandir publikat l-isħariġ dwar l-udjenzi għall-perjodu bejn Ottubru u Diċembru tal-2012. One Radio kiseb l-ogħla numru ta' semmija b'medja ta' 18.2%, fit-tieni post Bej Radio b'15.7% u fit-tielet post Radio Malta b'12.7%. Fil-waqt li Calypso Radio kiseb 10.5% ta' semmija, iċ-ċifri tal-Awtorità tax-Xandir juru li l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista. Radio 101 semmoħ medja ta' 7.2%, Radio Marija 5% u Vibe FM 4.7%. Fil-qasam ta' televizjoni 1 kiseb l-ogħla udjenza mill-istazzjonijiet privati f'pajjiżna medja ta' 20.5%. Il-bulettin ewlieni ta' One News fis-seba' u nofsa fil-għaxija kien l-aktar segwit fost il-programmi kollha tal-istazzjon 1 u fost l-aktar ħames programmi segwiti mill-istazzjonijiet kollha lokali. L-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista Net TV raw ħanqas min-nofs medja ta' 9.9%. Fost l-istazzjonijiet barranin l-aktar popolari kien hemm Kanale 5 b'4.9% tat-telespettaturi u wara Eħrajuno b'4.3%.